Ovvjament bħala Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments kellna xi mixed reaction, ġifieri l-ewwel qed nitkellem fuq l-aspetti pożittivi, nemmnu li kien budget soċjali li ħajħalli disposable income fil-bwiet tal-poplu Malti li fl-aħħar mill-aħħar huma klijenti tal-istabbilimenti u l-membri tagħna. Hekk minn issa jiżbal is-savings ħajkunu ġi 140 million għall-poplu minn income tax deductions, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar kif għadtu huma disposable income. Minister Zballu kien hemm kunċett tal-skills pass li bħala naqblu bħala aġenda, però qegħdin f'taħdidiet mal-gvern konsistentement fuq l-implementazzjoni tagħha, hemm xi affarijiet li ma naqblux magħhom li ta' min qed jgħid li qed nasperaw li jiġu indirizzati. Kunċett ieħor pożittiv kien l-indirizzar tal-kwalità tat-turist. Ġifieri Malta s-sena oħra kien hawn Minister Zball ma' 3 miljun turist u dis-sena l-percentaġġ jrid jiżdiedu li huwa aspett pożittiv. Pero nemmnu li fatt li ħajkun hemm marketing strategy fuq ċertu pajjiżi, niche markets fejn l-spending power huwa superjuri għal ċertu kwalità ta' turist, nemmen li kienet miżura pożittiva. Mill-aspett tal-assoċjazzjoni tagħna aħna ġifieri oġġett li proponejna ġifieri s-sena l-oħra u dis-sena kienet il-riduzzjoni tal-VAT fuq l-ikel fir-restaurants, ġifieri aħna saħħaqna kemm il-darba li Malta l-ewwel qed hija l-ogħla fost il-Mediterran, pajjiż il-Mediterran u s-seba' l-ogħla fl-Unjoni Ewropea mill-aspett ta' VAT fuq l-ikel. Ġifieri di apparti il-fatt li l-industrija tagħna ġiet sottomessa għal xi spejjeż indiretti bħal waste separation, l-skills cards li semmejna, nemmnu li din hija neċessità l-industrija tagħna. Ta' min infakkar li 3800 stabiliment li ħadmu ċirka ma' 30,000 ruħ, ġifieri importanti wieħed jippreserva din is-sostenibilità li għandha bżonn l-industrija fl-aħħar mill-aħħar. U jekk għandek issemmi forsi xi ħaġa oħra li xtaqtu taraw fil-budget, xi proposta forsi li xtaqt tara fil-budget. Bħalma dik hemm semmejt ir-riduzzjoni tal-VAT, aħna ġifieri kellna meeting kemm mal-gvern u kemm mal-oppożizzjoni, sottomettejna studju li il-mod kif strutturajna il-budget proposal tagħna reduction tal-VAT fuq l-ikel juri li black on white li l-gvern daħħal iktar mill-riduzzjoni tal-VAT kif ġiet proposta mill-lejs, dik kienet l-aġenda primarja tagħna. Ovvjament oġġett li qed insemmu wkoll hija l-waste separation ħanarġa' nsaħħaq fuq il-fatt li qegħdin f'taħdidiet mal-gvern ukoll biex tiġi indirizzata, għandna anomalija li impattat l-industrija b'indirect costs, nominalment il-BCRS u l-waste surf u l-collection in ġenerali hemm bżonn tiġi indirizzata għax saret cost burden fuq l-industrija. Ġifieri ftit tal-ġimgħat ilu Mr. Sbaħ 15 ilu ħriġna sondaġġ li għamilna għall-ewwel sitt xhur ta' din is-sena bħala assoċjazzjoni li wara li hemm daqsxejn negative appetite mill-restaurant owners li jipparteċipaw f'da sondaġġ li possibilment jerġgħu jinvestu f'restorant ieħor. Ġifieri ma Mr. Sball 78.5% qalu li m'għandhomx interess li jiftħu stabbiliment ieħor fil-futur qarib. Ġifieri naħseb li kienet statistika li ta' wieħed itiha ħafna importanza. Issa mitu koll l-edukazzjoni nemmnu li bil-human resources shortage li għaw fl-industrija tagħna id-demand supply ratio tiġi indirizzata. Nisperaw li l-education initiative kif issemmit fil-budget tindirizza di shortage li għaw fil-riżorsi umani fl-industrija tagħna waqt li qed nagħmlu mezz li nimprovjaw il-kwalità permezz tal-skills card agenda nemmnu wkoll li għandu jsir upskilling għal nies li jidħlu fis-settur u ninċentivawhom fl-istess ħin. Grazzi ħafna.